Fl-aħħar wara ħafna żmien dan ir-raġel jaċċetta li jieħu l-għajnuna mingħand qassis u jibda jsir l-eżorċiżmu fuq. U bda jitlob fuq bil-Latin u hekk. Imma da imbagħad ma kienx ibben bedi iħossu sew. Bda jirremetti ħafna. Imma kien hemm bżonn kif kont ngħid da għandu bżonn ta' session waħda ta' eġorċiżmu ta' minn patri wieħed. Jiena rrid patri kun miegħi meta jibdew joħorġu dawn l-affarijiet għax hu meta jmur normali ma jirreaktjax. Ikun hemm sintomi imma mhux li jaqa' mal-art kif jagħmel jien għad-dar. Darba minnhom qal li jien ma' kulħadd għal jien ma' kulħadd kont għal jien anke ma' Abel kont jien Abel minnu. Mbagħad indunati kien it-tifel ta' Adam u Eva. Ara xi sa fejn imur lura da u beda jidher fuq Mosè u fuq il-bastun li ġisir. Beda jidli affarijiet u fil-verità ma jafix il-Bibja. U minn ma jemmix nixtieq nurih u jara. Jara kif da ideħ jimmarkaw. Bħal imsiemer fejn din ta' Ġesu ideħ ġew kollha dem fin-nofs ġitu toqba bħal meta ta' Kristu meta salla. Minn fuq minn ġewwa rajt qisu xi ħadd meta jaħarqek xi dem miswed maqut li fir-realtà irid jgħaddi ftit ħin biex jaqdek id-dem mhux dik il-minut ta' jiġi iswed u maqut. U anke joqgħod f'pożizzjoni ta' Ġesu msallab mal-ħajt. U jibda jgħajjad. Qudiemi da, bil-qiegħda qudiemi jiġri hekk. Min jgħid ta' ma jeżistix. Dik nixtieq jien, min isib answers fuq dawn l-affarijiet. Lejn l-aħħar, meta s-sitwazzjoni bdiet issir insapportabbli, ir-raġel jipprova jġiel lill-mara tiegħu biex tagħmel suwiċidju biex jeħilsu mid-batjata tid-dinja għalilha. Imma l-mara tgħid li ma rdietx għaliex kellha l-fidi falla kienet titlob u tgħid li b'din il-fidi salvat. Darba qabad balla pilloli u beda jidli ħudhom imma bil-forza ġifieri daqbad minn xahar biex noħodhom. Tittoħodhom issa, beda tittoħodhom issa għax idu nintilqu minn din id-dinja ma sax nibqgħu hawnhekk. Nitilqu mbagħad niġu spiriti, idejt ħafna affarijiet hekk. Jirreżisti għax jiena kont nibda nitlob meta nitlob ma jersaqx lejja. Kont nibda nitlob ma kienx jersaq, ma kuruna kelli għax kienet tkun fil-basketti. Darba ta' batta filu għamiltilu ma' rasu, jgħajat u jwerza bdejlet qed ninħara qabad barmi l-ilma tafaw fuqu jisu jkun mhux leħen, jisu jitkellmu miegħu erba' jisu leħen jirbombja. Ma jiena dejjem kelli l-Alla miegħi fuq Alla ma jirbaħ ħadd. Messaġġ tiegħu li dawn l-affarijiet min joqgħod jilgħab magħhom. Huwa literalment meta ngħidu l-proverbju min jilgħab man-nar jinħaraq, għax vera tinħaraq, għax ix-xitan jaħarqek, għax ħajtek titlaq. Da bħalma da biħħajtek li x-xitan daqshekk ma jibqalek xajja. Bħalma ġabet is-sola tiegħi da la seta kellu ħajja, seta kellu mara, la seta kellu tfal, la seta kellu ħajja normali, seta kellu xogħol, ġast jgħix biex imur quddisat u r-rituals u t-taħwit li jagħmlu. Ġimgħa għandu 4 tim normali, 3 tim ma jkunx normali. Da l-oblok kull tipprova tkellem l-ispirti, tipprova tkellem l-sijiet u n-nanniet u l-ommijiet mu vera xejn għax tkellem nies oħra, spiriti oħra u għandek ċans kbir li jidħol xi dan ġo fik. Fajt li ġralu hekk għax kien il-bot ħafna minn Alla. Ma kienx jemmen, mhux għax ma temmenx f'Alla, ma kien il-bot minn Alla. Meta tkun il-bot minn Alla, kif qal li Patri darba, jkollok a hole in your soul. Meta kollok dik it-toqba għandek ċans tħu fik ħafna affarijiet.